ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-assentejiżmu fis-sena skolastika 2016-2017 kien ta' ftit aktar minn 25% anqas mis-sena skolastika 2012-2013. L-NSO qal li l-assentejiżmu fl-iskejjel naqas minn 710,000 jum ta' skola fis-sena skolastika 2012-2013 għal kważi 532,000 fis-sena skolastika li għaddiet. Ras għal ras, il-jiem li tfal fallew l-iskola naqsu minn 15 jum fl-2012-2013 għal 11 jum fl-2016-2017, jiġifieri tnaqqis ta' 4 jiem ta' skola. L-NSO qal ukoll li fuq perjodu ta' 5 snin, it-tfal li fallew l-iskola mingħajr ċertifikat naqsu b'aktar minn 26%. Fil-fatt, iċ-ċifri juru li it-tfal li fallew l-iskola mingħajr ċertifikat naqsu minn 275,000 jum fl-2012-2013 għal 200,000 jum għas-sena skolastika li għaddiet. L-istatistika turi wkoll li l-bniet ifallu inqas mis-subien għalkemm f'din il-kategorija wkoll kien irreġistrat tnaqqis tant li minn kważi 55% fl-2012-2013 dan niżel għal kważi 52% fis-sena skolastika illi għaddiet. B'medja ta' 5 ijiem iċ-ċifri tal-NSO juru illi it-tfal li attendu fl-iskejjel privati kienu lanqas li fallew skola biċ-ċertifikat. Min-naħa l-oħra, it-tfal fl-iskejjel tal-Knisja kienu lanqas li fallew skola mingħajr iċ-ċertifikat. Ħareġ ukoll li matul is-sena skolastika li għaddiet, it-tfal li joqogħdu ħattart fallew l-inqas skola b'medja ta' 7 ijiem, waqt li l-aktar li fallew skola kienu tfal f'Bormla, medja ta' kważi 24 jum.